Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Borg ħabbar li se jkun qed jitfa' in-nomina tiegħu għal deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament tal-Partit Laburista fl-elezzjonijiet ta' nofs ix-xahar iddieħel biex tinħatar l-Amministrazzjoni Laburista. Dr. Borg ħabbar dan fi stqarrija fejn qal li qed jażel li jkompli jagħti sehmu fit-tisjieħ tal-Partit u tal-Gvern Laburista. Sostna li b'konvinzjoni nemmen li l-Partit Laburista u l-valuri li nħadnu huma l-aqwa għażla politika l pajjiżna u li l-kol kemm aħna jeħtieġ naħdmu bl-għajda flimkien għal ġid tal-poplu Malti bħalma ilu jagħmel dan il-partit sew meta twaqqaf għal aktar minn 100 sena. Il-Ministru Borg qal li fl-aħħar ġimgħat u tkellem ma' sħabu il-membri parlamentari u delegati tal-Partit Laburista fosthom dawk li avviċinawh biex jagħmel dan il-pass. Dr. Borg sostna li jikkunsidra wkoll is-sejħa għall-laqda tal-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela waqt li tkellem ukoll ma' Chris Fearn li serva f'din il-kariga ta' deputat Prim Ministru bi grinta u determinazzjoni għal dawn l-aħħar 8 snin. F'din l-istqarrija Dr. Borg semma li ilu involut fil-Partit Laburista sa mill-età ta' 16-il sena u dejjem emmen fil-qawwa tal-komunitajiet bilan li jkunu xprunati il-familji u n-negozji biex pajjiżna jibqa' jirnexxi. Qal li l-esperjenza l-ħidma tiegħu fil-kabinet fl-aħħar 11-il sena komplet turi kisbiet kbar li kapaċi jintlaħqu b'ħidma bil-aqal flimkien u brida tajba. Hawnhekk Dr. Borg semma kif twettqu fost l-akbar proġetti infrastrutturali li qatra pajjiżna u fl-aħħar sentejn f'isem Malta mexxa il-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda fejn ttieħdu deċiżjonijiet kruċjali fost oħrajn dwar il-Lvant Nofsani u l-Ukrajna. Semma wkoll kif din is-sena f'isem Malta qed imexxi l-Organizzazzjoni għas-Sigurtà u l-Kooperazzjoni fl-Ewropa l-OSCE.